F'laqa mal-ġurnalisti, is-Segretarju Permanenti fl-Uffiċċju tal-Prim Ministru u responsabbli mill-Industrial Relations Unit Joyce Cassar, flimkien ma' Segretarju Permanenti fih dan il-Ministeru għall-Edukazzjoni, l-Isport, iż-Żgħażagħ, ir-Riċerka u l-Innovazzjoni, Matthew Vella, taw l-aħħar dettalji dwar in-negozjati li għaddejjin bejn l-Amministrazzjoni Pubblika u l-MUT dwar il-ftehim tal-MCAST. Dr. Cassar qalet li l-Amministrazzjoni kellha 70 laqa mal-MUT u tkellmet dwar xi punti li sar qbil dwarhom fosthom it-tnaqqis fuq kull semestru akademiku, it-tnaqqis ta' kemm jinizjallem lettur, il-flessibilità fil-ħin u s-sigħat li l-letturi jkunu preżenti fuq il-kampus u li jitilqu fit-3:30 meta kienu jispiċċaw fl-4:30. Qalet iżda li ċerti punti ma kinux possibbli bħalli naqsu aktar sigħat l-ħaddiema għax inkella qalet iridu jimmultiplikaw in-numru ta' letturi. Qalet li l-Gvern ma setax jaċċetta talbiet li ma jservux lill-istudenti bħal talba li l-letturi jitħallsu 400 euro għal kull student li jfalli eżami u jagħmel reset, jew it-talba li l-letturi jingħataw 10 tiem oħra tal-lif, meta qalet li l-lif fl-MCAST diġà huwa sostanzjalment aktar minn dak intitolat mill-liġi. Qalet ukoll li l-Gvern lanqas jista' jaċċetta li jkun hemm impjegati li xogħolhom huma l-istudenti imma li jaħdmu jumejn fil-ġimgħa mid-dar, jew inkella li dawn l-istess ġranet jiġu akkumulati u jintużaw f'perjodi oħra matul is-sena. Qalet li l-Gvern verament u mhux fuq il-karta għandu l-interessi tal-istudenti l-ewwel u qabel kollox u fil-waqt li qalet li l-Ministeru jirrispetta lil ħaddiema qalet li dawn qegħdin hemm biex iservu lill-istudenti. Dr. Cassar qalet li dak li qalet l-MUT l-bieraħ li l-Amministrazzjoni ma tridx tara li l-ħaddiema jipprogressaw lanqas biss ġiet diskussa. Qalet li l-uniku rikjest li kien hemm kien li lettur senior irid ikollu PhD u snin ta' esperjenza. Dr. Cassar temmet tajt li l-Gvern jibqa' miftuħa l-aktar diskussjonijiet u ftehim la darba jiġu rtirati d-direttivi attwali. Qalet li dan il-pass huwa importanti sabiex jiġu trattati l-ħtiġijiet tal-istudenti, jiġu rispettati l-ħaddiema kollha tal-Gvern u jitħares il-prinċipju ta' ġustizzja industrijali. Għal dan il-press briefing attendew ukoll il-prinċipal tal-MCAST Stephen Vella il qal li huwa impenjat li joffri ambjent edukattiv ta' kwalità l-istudenti filwaqt li jippromuovi l-benessri tal-ħaddiema tiegħu b'mod sostenibbli u bilanċjat.